Sal-aħħar tax-xahar, 6,500 persuna ser jieħdu lura bejniethom 4,800,000 euro li ħallsu żejda fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi fl-2007. L-iskema bdiet trott il-flus lil persuni li rreġistraw il-karozzi tagħhom f'pajjiżna bejn l-2004 u l-2008. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbret ir-raba' edizzjoni tal-iskema, il-Ministru għat-Trasport Ian Burch qal li din is-sena ser jitħallsu l-flus lura lil dawk li rreġistraw il-vetturi tagħhom fis-sena 2007. Ma dawk is-6,500 persuna li rreġistraw il-vettura tagħhom fl-2007, matul l-2007 kollha, illi magħhom kienet sart inġustizzja xi tieħdilhom aktar minn 4.8 miljun euro ta' taxxa fuq ir-reġistrazzjoni, dawk ser ikunu qed jirċivuhom lura. Il-Ministru Burch spjega li matul ix-xahar ta' Mejju, Transport Malta ser tibgħat l-applikazzjonijiet lil dawk eliġibbli li min-naħa tagħhom iridu jibgħatwa lura. Qalli sal-aħħar tax-xahar dawn ser jirċievu ċekk bil-ħlas dovut. Dottor Burch qal li l-għotja ta' din is-sena hija l-akbar waħda sa issa u mill-2014 sal-2017 tqassmu lura aktar minn 13 miljun euro. Bl-għotja ta' din is-sena ser ikunu tqassmu totali li jaqbes 17 miljun euro. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li din l-iskema turi li dak li jwiegħed dan il-Gvern iwettqu. Spjega li l-fatt li sena wara sena din l-iskema qed tiġi mġedda jagħti serħan il-moħħ lil dawn il-persuni li għandhom jieħdu xi flus. Din għal darba oħra il-Gvern kull darba jillonċja qed juri li qed iżomm kelmtu għal sena oħra. Ġifieri dik il-wegħda illi tul medda ta' snin jagħti jew jobbliga ruħu li jagħti lura refund u jżomm kelmtu. Il-Ministru Cicluna spjega li din mhux l-ewwel darba li l-Gvern qed juża dan il-mudell ta' refużjoni. Fakkar kif diġà hemm eluf fosthom pulizija, nies tal-korpi u dawk tax-xatt li qegħdin igawdu minn flus li ħadu taħt dan il-Gvern.